Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qed taraw din il-pittura kemm toġobni kollha fjuri. X'kulur għandhom dawn il-fjuri? Ekku, għandhom kulur isfar. Jien xtrajt pakket żerrija tal-ward tax-xemx. Forsi ma tafx kif jien nexxieli inkabbar fjuri bħal dawn u forsi nagħmel xi tpinġija sabiħa tagħhom ukoll. Tridu xtejnuni not kemm sibt żerrija fil-pakkett. Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Imissa, tgħid xirrid nagħmel biex minn din iż-żerrija inkabbar fjuri sbieħ bħal dawn tal-istampa ta' fuq quddiem il-pakkett. Iva, naħseb naf. Għandi bżonn qasrija u ftit ħamrija. Illum, Zizi u sħaba għandhom x'jagħmlu mhux ħażin. Zizi għadha kemm waslet b'borża f'idejha. Tgħid x'għandha fil-borża? Zizi għandha borża mimlija żerrija tat-tadam. Il-laħwa jiġifieri jekk titiraw iż-żerrija tat-tadam, issaqquha, tinbet u ssir xitla tat-tadam, imbagħad ikollna t-tadam frisk Zizi. Mela aħjar tibdew. Tetu diġà ċab lodda biex jiżraw iż-żerrija fil-ħamrija. Nunu libes lingwanti biex ma jħammitx ideh. Kika preparat bexxiexa mimlija bl-ilma biex la darba jkunu żeraw iż-żerrija isaqquha. Mela tlaqna. L-ewwel nagħmlu ħofra ċkejkna biex impoġġu ż-żerrija fiha. Imbagħad impoġġu ż-żerrija, nattuha bil-ħamrija, insaqquha u nistennew. U nistennew u nistennew. Sakemm iż-żerrija tinbet, trabbi l-eruq twal fil-ħamrija u mill-wiċċ tal-ħamrija tiġfaċċa xitla li tibqa' tikber u tikber sakemm tibqa' tagħmel il-frott. Xi pjaċir, iġri jikber it-tadam fir-raħal ta' Zizi u sħaba. Araw taqtaw ġdin. Liema hu l-istaġun li fih l-aktar li jikbru il-fjuri? Ir-rebbija! Madwarna fir-rebbija nkunu nistgħu naraw fjuri ta' kull kulur. Jiena preparajt il-qasrija u l-ħamrija. Issa kull ma rrid nagħmel hu li niżra ż-żerrija ftit l-isfel fil-ħamrija u nsaqqiha. L-ilma u d-dawl tax-xemx huma vera importanti biex iż-żerrija tikber. Mela allura huwa vera importanti li l-qasrija npoġġiha x'imkien barra għad-dawl tax-xemx. U wara nistenna u nistenna. U waqt li nistenna nibqa' nsaqqi iż-żerrija. Iż-żerrija ddum xi ftit ġranet biex tikber, u mbagħad ġurnata waħda mill-ħamrija tara nebbieta. U fil-ħamrija jibda jikber l-eruq li aħna ma narawx għax ikunu moħbija fil-ħamrija. In-nebbieta tikber f'zokk, joħorġu l-weraq u fl-aħħar net toħroġ il-warda tax-xemx. Xi ġmiel! Mela lissa se nistenna u nibqa' nsaqqi iż-żerrija biex xi ġurnata fil-qrib jirnexxieli nilbaħ in-nebbieta ħirġa mill-ħamrija. Żerrija, eruq, nebbieta, zokk, weraq u fjura. Hekk tikber il-fjura. U inti ġieli rnexxielek tkabbar xi fjura? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.